Ħafna qed jistennew l-ewwel ta' frar sabiex jaraw kif se taħdem eżatt din l-iskema ta' roħs fil-prezzijiet tal-ikel għalkemm fil-verità huma biss 15 il-prodotti li mistennija jorħsu li jistgħu jiġu akkwistati minn supermarkets speċifiċi. Il-lista tinkludi spagetti u pennel, corn beef, kapuljat frisk u friżat, pork chops, tiġiġ friżati, cornflakes, ton ta' żejt u kafè fost oħrajn. Iżda hemm ħafna affarijiet li tħallew barra minn din il-lista, fosthom il-ħobs u l-ħalib frisk. Bajt, tqiq, butir, ġobniet u priżet dawn kollha ġew esklużi mill-lista. Dan ifisser li l-affarijiet bażiċi li jintużaw kuljum anke sempliċiment sabiex tagħmel biċċa ħobs ma kinux inklużi f'din il-lista li fassal il-Gvern. Imbagħad hemm prodotti oħra li se jibqgħu bl-istess prezz, iż-żejt taż-żebbuġa mhux se jorħos, it-salsett u chicken breast mhux inklużi fil-lista, iċ-ċereali mhux se jorħsu u l-ħelu ma jissemma mkien. Lanqas is-soft drinks mhux inklużi, frottu ħaxix frisk mhux imsemmija lanqas. Ir-ross ukoll mhux se jorħos, bottijiet tal-preserved mhumiex se jorħsu, l-ikel tal-annimali mhux se jorħos. Apparti minn hekk hemm id-detergents, nappies, toiletries u oġġetti għal kura personali. Kollha mhux se jorħsu. Wara li l-Gvern ħabbar din l-iskema, diversi ekonomisti stqarrew ma' Net News illi l-pjan tal-Gvern u illi jkun hemm roħs ta' 15% fuq il-prezz rakkomandat u allura jekk supermarkets kbar diġà għandhom prezz ridott, dan ifisser illi l-bidla fil-prezz se tkun vera minima. Intant fl-aħħar jiem diversi persuni spjegaw kif olew is-sigaretti mingħajr ma tħabbar xejn fil-budget, fatt illi għal ħafna nies ifisser pis addizzjonali.